Adelaide Cini, fundatrici, għeċet bejn l-1838 u l-1885. Adelaide kien għad lanqas kellha 18-il sena, meta marret tħabbad fuq il-bieb tal-kuvvent ta' Santa Katarina fil-Belt Valletta. Suor Giuseppa Baldacchino li leqgħeta minn wara l-gradi tal-ħadit, impressjonat ruha meta rata hekk dgħajfa u rqiqa minkejja li kienet bint tas-sit għani tal-fabrika tal-aġin fil-Ħamrun. Adelaide talbet li tiġi aċċettata bħala postulanta. Aktar tard, Suor Giuseppa kienet konvinta mill-isfond reliġjuż ta' Adelaide, iżda peress li tfajla kienet taħt tensjoni psikoloġika wara proposta ta' żwieġ li għaliha l-ġenituri tagħha oġġezzjonaw, is-soru setet biss tikkunsidra it-talba tagħha b'simpatija. Tagħha l-parir li tirritorna lejn id-dar tagħha u tistenna lill-alla biex juriha n-natura vera tal-vokazzjoni tagħha. It-tfajla Adelaide jista ma femitx il-messaġġ tas-soru, imma li hu ċert hu li ftakret fih ftit ta' żmien wara, meta b'kombinazzjoni iltaqat ma' prostituta żagħżugħa minn Sqallija li kienet saret magħrufa għall-attivitajiet tagħha fost is-setturi l-aktar sinjuri tas-soċjetà. L-isfond tagħha biex titħabbeb magħha kellhom suċċess u Adelaide ikkonvinċita biex tmur tgħix magħha fid-dar tal-ġenituri tagħha. Il-ħbiberija stramba ta' Adelaide deret provvidenzjali. It-tfajla minn Sqallija bidlet ħajjita u kienet din il-bidla mirakuluża li ħeġġet lil Adelaide biex tibda moviment missjonarju ġdid fost il-ħafna bniet abbandonati mill-klassijiet il-fqar tas-soċjetà Maltija. Blajnuna finanzjarja ta' John Aspen u Marto Angela hija fetħet l-ewwel dar għall-ommijiet mhux miż-żewġa. Wara l-mewt ta' missiera hija bidlet il-fabrika tal-aġin tagħhom f'konservatorju għall-bniet l-aktar fil-bżonn. Adelaide mietet fit-28 ta' Marzu tas-sena 1885. Oriġinarjament ittieħdet fiċ-ċimiterju ta' Santa Marija Addolorata f'Raħal Ġdid. Imma wara li fil-15 ta' Ottubru tas-sena 1919 il-fdalijiet tagħha ġew eżumati, hija ġiet trasferita għall-istitut tagħha magħruf bħal Tacini. Il-proċess informattiv dwar il-ħajja tagħha infetaħ mill-istess Djoċesi ta' Malta fl-1907. Il-Papa Piju X iddikjara venerabbli fit-23 ta' frar tas-sena 1910.